L-MP ġdid Francis Zamid-Dimek mistenni jibda bl-impenji tiegħu fi Brussell fil-jiem li ġejjin aktarx din il-ġimgħa stess wara li nhar it-tlieta kien elett biex jieħu post Teris Komodini Kakija wara li din kienet eletta fil-Parlament Malti. F'intervista mal-Gazzetta Il-Mument Zamid-Dimek żvela li x-xogħol tiegħu fil-Parlament Ewropew prinċiparjament se jkun fl-istess kumitati li kienet isservi fihom Teris Komodini Kakija. Kelli laqa mal-kap tal-partit, kap tal-oppożizzjoni tal-Krossajn Użutil u dik il-laqa saret ukoll fil-preżenza tal-kap tad-delegazzjoni nazzjonalista f'dan il-Parlament Ewropew, ġifieri ma' David Casa, u f'dik il-laqa tkellimna dwar l-impenn li nista' jiena nagħti f'dan il-Parlament Ewropew, tkellimna wkoll b'referenza għal kumitati li fihom kienet tisservi l-kollega tagħna Teris Komodini Kakija li huma mod partikolari l-kumitati għal affarijiet legali u kumitati ieħor li jirrappreżenta l-qasam kulturali edukattiv dwar media u sport li huma żewġ kumitati li f'kull każ għalija huma ta' interess kbir. Issa dalwaqt jibdew l-impenji kemm uffiċjali kif ukoll mhux uffiċjali. Fil-fatt ma' il-mument Zamid-Dimek żvela li fil-jiem li ġejjin se jkollu l-ewwel laqat. L-ewwel data tal-ewwel żjara f'livell informali u ħanajlu hekk livell amministrattiv fejn jiena immur hemmhekk u firma numru ta' dokumenti u kontratti u anke niltaqa' man nies inkarigati mill-protokoll tal-Parlament Ewropew hija mistennija fil-ġranet li ġejjin hemm possibilità wkoll li ssir il-ġimgħa d-dieħla. Imma l-ħidma fuq livell Ewropew ma tikkonsistix biss fl-laqat iżda anke fil-bini ta' netwerk ta' kuntatti u ħidma koordinata. Sejjer flimkien mal-kap tad-delegazzjoni nazzjonalista tagħna nagħmel ukoll issa kuntatti ma' membri oħra fil-familja tal-Partit Popolari Ewropew u nawgura li mill-bidu ta' Settembru fejn mistenni nibda nieħu sehem ukoll dirett f'daw il-kumitati u anke fis-sessjonijiet plenarji tal-Parlament Ewropew naħdem ukoll b'mod li ikun ta' koordinazzjoni totali mal-kumplament delegazzjoni tagħna. Ġifieri apparti l-kap ta' delegazzjoni David Casa ukoll ma' Roberta Mezzola. Zamid-Dimek jispjega li ma jistax jonqos li l-kooperazzjoni tkun estiża wkoll għal MEPs anke eletti mill-Partit Laburista. Fil-livell tal-Parlament Ewropew hemm ukoll skop għal ħidma koordinata anke mal-kollegi parlamentari li jitilgħu f'dal-każ fisem il-Partit Laburista anke għaliex l-istil tal-politika fiħdan l-Ewropa ħafna drabi huwa stil anke fejn inti iktar timxi fuq il-konsens, il-perswasjoni u anki il-koordinazzjoni. Għal snin twal Zamid-Dimek serva f'karigi marbuta mal-affarijiet barranin u Ewropej fosthom bħala Ministru, tant li ma' il-mument qal li fil-Parlament Ewropew se jibni fuq l-esperjenzi illi kiseb. Imma snin twal fil-politika ma waqfux lil Zamid-Dimek milli jifhem l-importanza li l-politiku jżomm kuntatt dirett man-nies. Nisfrutta dan iż-żmien li ġej permezz tal-ħidma li qed nirreferi għaliha, però wkoll billi jinżomm l-akbar kuntatt possibbli mal-kostitwenza li jiena nirrappreżenta. Rrid niltaqa' mal-ikbar u nżomm kuntatt mal-ikbar nies possibbli. Francis Zamid-Dimek jibqa' membru parlamentari Ewropew sal-2019 meta jsiru elezzjonijiet ġodda għall-Parlament Ewropew.